Bernard Gregg spiċċa jgħid li l-Partit Laburista mhux lesti jgverna dan qalu f'diskors waqt attività politika fin-Nadur Għawdex. Bernard Gregg saħansitra qabbel il-proposti soċjali tal-Partit Laburista ma' bċejjeċ tal-maġija ħerġin mill-kappell tal-Magician. Dan jum wara li fost l-oħrajn il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar proposta li lotja tal-carers li jieħdu ħsieb persuni b'diżabilità severa titla minn 500 euro għal 4,750 euro fis-sena. Jippruvaw joħorġu kultant hekk isu ħireġ bħalma jagħmel il-Magician hekk minn ġol kappell, kultant joħorġu xi ħaġa biex jippruvaw jimpressjonaw. Jum wara li l-FATF iddeċidiet li pajjiżna konkludiet b'mod sostanzjali il-pjantazzjoni u ddeċidiet li ssir żjara f'Malta biex tikkonferma dan il-proċess, Bernard Gregg qal li dan kollu sar bis-saħħa tiegħu. Kalla jrid jiġu l-FATF qalulna li possibilment sa Ġunju jiġu. Tajjeb, wara l-elezzjoni. Taf xi fisser? L-elezzjoni f'Marzu. Kemm hemm sa Ġunju, April, Mejju, Ġunju, kemm huma daw 3 xhur? Mela possibbli li naħorġu mill-grey listing fi żmien 3 xhur? Qegħdin taraw li meta jien intikom kelma, dik il-kelma jien inwettaqa. Saħansitra Bernard Gregg qal li l-Partit Laburista mhux preparat biex jigverna. Laqqas huma ippreparati biex jiggvernaw. Fin-Nadur ukoll Bernard Gregg kompla jkun il-wiċċ tal-passat e kif għal darba darbtejn reġa' beda juża l-slogans ta' żmien Gonzi PN. Għandek bżonn xi ħadd li għandu pari dejn sodi, għandek bżonn il-xi ħadd il-pari dejn sodi. Hawnhekk Bernard Gregg kompla jħaddan l-ankri li jżommu l-partit fil-passat e kif spiċċa jgħid bħal viċi kap tiegħu Robert Arrigo li mal-Partit Nazzjonalista il-passat huwa garanzija tal-futur. U palma minna fil-passat, serħu raskom li se nkunu qegħdin nagħmlu fil-futur ukoll. Alla ħares m'għamilhomx Partit Nazzjonalista wkoll daw meta kien fil-gvern.